Fi stqarrija l-Ministeru Edukazzjoni ħareġ il-proposti li dwarhom kien qbil mal-Union tal-Għalliema l-MUT f'dawn l-aħħar 8 ġimgħat. Dawn huma tnaqqis fit-tul ta' kull semestru akademiku, tnaqqis tal-units u suġġetti differenti li ġu malma mal-letturi, tnaqqis fid-daqs tal-klassi f'ċertu livelli, flessibilità fil-ħin u sigħat li l-letturi ikunu preżenti fuq il-kampus dan filwaqt li lezzjonijiet jispiċċaw fit-3:30 minflok fl-4:30 ta' nofsinhar. Intqal li l-uffiċjali ilhom jinsistu mal-MUT biex ikunu sospiżi l-azzjonijiet industrijali li qed jaffettwaw il-qagħda tal-istudenti. Intqal li d-diskussjonijiet u fejn kien possibbli l-amministrazzjoni aċċettat numru ta' talbiet mal-MUT anke ħadet pejs fuqha biex tilħaq it-talba tal-Union. Ħareġ ukoll li mhux minnu li l-Gvern ma rridx jiddiskuti mal-MUT dwar l-istruttura tal-progressjoni tal-karriera u l-kriterji marbuta ma' tali progressjoni. Intqal kif kien reġistrat bil dwar dawn il-proposti msemmija bl-amministrazzjoni talbet biex bħala sinjal ta' rida tajba l-MUT tissospendi d-direttivi li kienu qed jaffettwaw il-perkors edukattiv tal-istudenti. Għal darb'oħra intqal li l-amministrazzjoni hija dejjem miftuħa kif dejjem kienet għal dialogu u għalhekk tħeġġeġ l-MUT biex tmur lura mal-mejda d-diskussjoni. L-MUT qed tintalab għal darb'oħra biex tneħħi l-azzjonijiet industrijali li għandhom impatt dirett fuq il-perkors edukattiv tal-istudenti biex immedjatament ikomplu id-diskussjonijiet.